Iskabbir fl-impjiegi li esperjenza pajjiżna fl-aħħar 10 snin kien akbar minn dak li kien ġie osservat lokalment fin-nofs ta' seklu ta' qabel kollu kemmu. Dan ġie nnotat mill-Chief Economist tal-Bank Ċentrali ta' Malta, Dr. Aaron Gregg, f'artiklu fil-Quarterly Review tal-bank fejn analizza bir-reqqa l-bidliet riċenti fis-suq tax-xogħol f'pajjiżna. U nnota kif fi żmien meta l-ekonomija Maltija rdoppjat f'termini reali, l-ammont ta' ħaddiema f'pajjiżna żdied b'2 terzi, b'titjib qawwi fil-produttività. L-ekonomista qal kif tali ritmu ma kienx antiċipat mill-Aġenziji Internazzjonali sal-2012 u minflok anzi kienu qed jistennew staġnar fis-suq tax-xogħol f'pajjiżna. Dan għax id-demografija kienet tindika li kull sena 1500 Malti aktar kienu se jirtiraw minn dak li jispiċċaw mill-bankijiet tal-iskola u jidħlu fid-dinja tax-xogħol, tant li fuq 10 snin qabel l-2012 kien hemm tnaqqis ta' 15,000 ħaddiem Malti. Frott riformi kbar mill-Gvern Laburista fl-aħħar 10 snin kien hemm l-akbar żieda fl-istorja fil-Maltin li jaħdmu, 30,000. Dan hekk kif il-Maltin li komplew jaħdmu minn wara l-61 sena irdoppjaw u kien hemm żieda ta' kwart fl-ammont ta' nisa li bdew jaħdmu. Dr. Gregg kien nota l-frott ta' skemmi għal pensjoni għal dawk li baqgħu jaħdmu, it-tapering tal-benefiċċji soċjali u l-in-work benefit u l-effett ta' skemmi bħal childcare b'xejn u għadz ta' riformi. Hawnhekk sab ukoll kif iż-żieda fil-ħaddiema ġiet assorbita l iżjed minn industriji bħal dawk tal-gaming, is-setturi diġitali, is-settur finanzjarju u professjonali kif ukoll l-edukazzjoni u s-saħħa li l-koll iħallsu ferm aktar mill-medja. L-istatistika ppreżentata fir-rapport tal-Bank Ċentrali tindika li 8 minn kull 10 taż-żieda fl-impjiegi tal-Maltin fl-aħħar 10 snin kienu f'karriri maniġerjali, professjonali jew tekniċi. Bil-maqlub, fl-aħħar 10 snin naqsu bi kważi kwart il-Maltin fl-impjiegi bażiċi, setturi bħal manifattura, it-turiżmu, il-kostruzzjoni u l-bidja. Dr. Gregg qal li fis-snin li ġejjin l-enfasi tal-Gvern trid tkun fuq it-titjib tal-ħiliet tal-ħaddiema Maltin għax ikkalkula li hemm potenzjal ta' żieda ta' 23,500 ħaddiem ta' età fuq il-50 sena. Innota li jekk dawn ikomplu jaħdmu għax jingħataw taħriġ dan mhux biss iżid il-produttività tal-ekonomija lokali imma wkoll inaqqas id-domanda għal ħaddiema barranin.